Fi programm fuq Radio 101 tal-Partit Nazzjonalista semmiħ ħareġ suġġeriment biex jiġi iġġamjat it-traffiku fil-pajjiż apposta. Pronta kienet it-tweġiba tal-preżentatur Simon Kassar li jaħdem fl-uffiċċju tal-komunikazzjoni ta' Bernard Grech li ringrazzja li semmiħ għas-suġġeriment tiegħu. Qed jgħidu li hemm ħafna telefonati, imma ovvjament mhux se jirnexxilna ndaħluhom kollha sal-aktar ma żommu fil-qosor iktar aħjar, insellmulek. Yes. Iva. Joe Miss Water, ħani waħda. Jiena nagħti parir li niġġamjaw it-trafik għax dik darba minni għal-Marta u rnexxi kienet bella ħnija ma tażammina trafik. Grazzi, Sinjur, tal-suġġeriment tiegħek. Fl-istudju kien hemm is-Segretarju Ġenerali Caretaker Michael Piccinino li laqqas l-isen kelma waħda kontra dan is-suġġeriment mill-qoħ mill-Midja Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem Godfrey Leone Ganado, l-awditur qrib il-fera estremista fil-Partit Nazzjonalista u magħruf għat-tajjir tiegħu kontra esponenti laburisti, stqar lill membri parlamentari Ewropej għandhom jaħdmu biex Malta titlef il-fondi Ewropej. Dan għaxu kontra riforma li jispjega il-gvern fl-inkjesti li mhux se jċaħħad l-ebda dritt, anzi il-medja tirrapporta kif setati salvagwardi biex ma jiġux irrofinati il-ħajjet tan-nies għal xejn. Ganado li kien intefa barra l-Palazz ta' Sant'Anton meta il-Blue Heroes marru għand il-President biex iqaxtu l-Lejdrin Delija minn kap tal-Oppożizzjoni kitab ukoll kontra pajjiżna u l-Partit Laburista. Fil-fatt Ganado u l-istess persuna li sansittra kien qal li jrid laks ħalli il-Partit Laburista jitlef il-Gvern u jitla il-Partit Nazzjonalista. Ta' min ifakkar ukoll kif Ganado kien instab ħati fil-qorti talli ippubblika kliem ta' tixwix u mibeda fil-konfront tal-Prim Ministru Roberta Bela u lej kull min jippartieni għal Partit Laburista fosthom id-deputat Rozjen Kutajjar fejn instab ħati ta' kliem dispreġġattiv fil-konfront tagħha. Fl-aħħar ġimgħat imbagħad sar magħruf li Greg Lindbergh, Amerikan minn Florida, li Ganado kien direttur f'kumpanija tiegħu, ammetta li wettaq frodi u skema ta' ħażil ta' flus li jlaħqu iż-2 biljun dollaru.